L-iskema tal-vouchers ftit li xejn kellha effett fuq il-beħ. Dan intqal mill-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering fejn minn stħarriġ imwettaq mill-istess assoċjazzjoni joħroġ li kien biss bejn 1% u 25% tal-beħ tagħhom li kien miġjub grazzi għal dawn il-vouchers tal-Gvern. L-assoċjazzjoni spjegat li fis-sitwazzjoni li pajjiżna jinsab fiha kull għajnuna hija ta' ġid, iżda xorta waħda din l-iskema ma laħqitx il-frott mixtieq minnha oriġinarjament. L-istħarriġ fost is-sidien tar-ristoranti wera li 10% tal-parteċipanti qalu li l-beħ żdiedilhom bin-nofs jew aktar grazzi għal vouchers. Dan jaf ifisser li ġala darba jispiċċaw il-vouchers hemm il-biża li ristoranti ser iħabbtu wiċċhom ma' diffikultajiet finanzjarji akbar. L-istħarriġ juri wkoll li għad hemm stabbilimenti li għadhom qed jistennew littra mill-awtoritajiet li tippermettilhom li jniżlu l-applikazzjoni sabiex jagħmlu użu minn dawn il-vouchers bis-sidien tal-istabbilimenti tad-divertiment iħabbtu wiċċhom ma' diskriminazzjoni hekk kif huma permessi jaċċettaw biss il-voucher il-blu. L-assoċjazzjoni spjegat li filwaqt li tifhem li s-sitwazzjoni brabta mal-industrija tat-turiżmu għadha waħda delikata, insistiet li ċertu problemi bħal dewmien reġistrazzjoni tal-vouchers huma ntoppi li jtelfu l-kummerċ u ostaklu żejjed li jista' jiġi evitat. Min-naħa l-oħra diversi sidien ta' ħwienet li tkellmu ma' Net News saħqu li huma mhux qed jieħdu l-20 € kollha għaliex hemm pagament minimu ta' proċessar li qed jittieħdu fuq kull voucher. Fil-fatt dan kien ikkonfermah il-Ministru Silvio Xkembri li stqar li hemm tariffa ta' 30 ċentesmu fuq kull voucher. Dan hu kkalkulat li jwassal għal telf ta' aktar minn €9 miljun għal tal-ħwienet.